Merħba lura għall-aħħar parti tal-programm Komplimenti. U minn ġurnata l-oħra qed nintroduċukom mal-parteċipanti li se jkunu qegħdin jieħdu sem fis-47 edizzjoni tal-Anja tal-Poplu, ġvera, qed tiċċelebraw 50 sena minn meta bdiet għall-ewwel darba. U mija hawnhekk fuq in-naħa tas-sufan għandi ko-preżentatriċi. Hello Debbie. Ekku li ħatkun. Hello Aziza. Li ħatkun qed tkanta f'dan il-festival flimkien ma' Mark Spiteri Lukas u ġvera ħatkun qegħdin bħala duett din id-darba u għandna wkoll lil Kejli Kuxkiri. Insellimilkom. U grazzi tal-li qegħdin hawnhekk. Grazzi tal-istadina. Mela, it-telespettaturi kunu ħerqana biex tajdulhom daqsxejn dwar il-kanzunetta li se tkun qegħdin tippreżentaw. Nibdew daqsxejn bikom u mbagħad ngħaddu għal Kejli. Da inti Debbie, mbagħad inkompli. Komplimenti, biex inkomplu bit-tema. Nirringrazzjawk. Set sabiħ ħafna wkoll. Colorful. U għandu x'għasam ma' Meravilja. Ekku, għaliex. Ekku tagħkom jisimha Meravilja. Il-titlu tal-kanzunetta huwa Meravilja, kliem ta' Emil Kaleja Baylis fil-waqt il-mużika tal-istess Mark. Hija kanzunetta biex ngħidu hekk pożittiva li kemm għandna nħarsu lej il-ħajja pożittività, inwasslu messaġġ għaliex il-ħajja hija meravilja minnha minn nifisha, allura importanti li ingawdu u napprezzaw lil xulxin. Għaliex dik hija importanti ħafna li aħna napprezzaw lil xulxin. Forsi Mark jista' jżid aktar fuq mill-lat ta' mużika l-istil ta' mużika huwa belid imma jiftaħ, ġifieri mhuwiex kanzunetta slow ħafna ħanajdek. Ħadd pjaċir niktibha ħafna, kelli l-lirika qabel. Kont sensassi kellek il-lirika qabel. L-lirika qabel spiratni biex ħriġt b'din il-kanzunetta. Kanzunetta li il-vuċiet qablu ħafna. Ħdimna ħafna l-ewwel darba, imma bħala duett l-ewwel darba. Uffiċjalment hekk bħala duett iva, ma jista' jkun hemm forsi proġetti oħra. Għaliex le. Mark, ftit ilu il-ġimgħa l-oħra meta bdejna l-programm ċemplit li telespettatriċi għal kanzunetta li kont ktibt li inti li kien jisimha Riflessi kombinazzjoni. Ilha ftit. U għalt li xtaqet kopja tagħha. Riflessi u inti kellek ukoll kif niftaħ għajnejja. Ekku kif niftaħ għajnejja. Anja tal-Poplu wkoll. Ma ħanaqbes li l-nifsi tajjeb, ovvjament, għax dana mhux il-parti dedikata lija malikom. Kejli ħanaddi għalik Aziza. Il-kanzunetta tiegħek iġib l-isem ta' Maltija. Ekku. Mhux vera. Fuq kompożizzjoni ta' Julian Farrugia u Filip Vella. Xi tgħidilna dwar il-silta tiegħek? Ovvjament kif iġib l-isem hija dwar Malta u dak kollu l-ġrajiet li għaddew minnhom il-Maltin u Malta nnifisha. Hija kanzunetta pożittiva wkoll u li niftaħru li aħna kburin li Maltin. U b'dak li għandna u ġvera. Eżatt. Tajjeb ħafna. Għandu jkun. Proset. Kif qegħdin f'din l-aħħar parti biex ma nqogħdux nitkellmu biss sewwa, magħkom il-produzzjoni għażlet li tagħmel daqsxejn ta' logħba ħelwa. Iwa, tajjeb, iva. Il-Mark l-għol tajtlu qatatlox fil-logħba tittamel somersault, split, sewwa. Mela li ħajjiġri huwa da. Fuq l-iskrin ħataraw raddina mimlija numri mill-1 sal-14, Emmi, tajjeb. U meta tibda d-dur ħanitlobkom tajdula tieqa f'din ir-raddina u skont in-numru li tieqa fuqha. Jien għandi mistoqsija bbinata ma' dak in-numru. Tajjeb, dawn is-sambat fl-aħħar jadduhomkom mal-voti tajjeb ukoll. Le mhux tajjeb. Mela, issa ħanamlu hekk, ara ħanibdew mid-duett tajjeb minn Debbie. U Mark u ħatuħduha in turns l-ewwel tażel numru inti mbagħad inti. Kif illestu is-sezzjoni tagħkom, nisimgħu il-kanzunetta tagħkom. Tajjeb, u mbagħad ngħaddu għalik Kejli. Mela, għandkom 5 minuti tajjeb nirringrazzjak sur kamera person. Bit-timer. Bit-timer iva, kien nagħmlu saħda sejrin bin-numri. Tlaqna ħanaraw ftit ir-raddien qed nismagħha ma minix nara. Emmi. Tibdi tgħidilha ieqaf. Ieqaf. Emmi, 13. Numru 13. Id-data ta' twelid tal-papa. Taf li anka tiegħek. Aj mal-papa jgħidli, nħabbukom. Li kellek tbiddel xi ħaġa fik innifsek, xi tbiddel? Naħseb xejn, ma xi kultant naqra rasi jibsa. Allura irradbu ftit. Tajjeb. Għalik Mark, irraddina? Iqaf.
10. Pajjiż li qatt ma żort u tixtieq iżżur. Hemm tnejn. Ma hekk pajjiż. Pajjiż. L-Awstralja. L-Awstralja. Ma jdejqekx it-traġitt. Ideja nifsit imma l-darba tagħmel. Tagħmlu, proset. Debi. Wow, xkuraġġ. Xejjed tagħmel kuraġġ. Dawar. Raddina tija. Iqaf. 3. Ma 3. Iva vera. Għandek 30 sekonda di ħelwa. Biex tagħmel isma' sew. Għandek 30 sekonda biex tagħmel riklam lil kantanta li hawn miegħek fl-istudio mel inti ħatamel riklam għal kanzunetta ta' Kejli. 30 sekonda. Sewwa. Issa se nintroduċu il-kantanta żagħżugħa bravissima Kejli Kuxkieri. Kejli Kuxkieri se tinterpreta il-kanzunetta li gburija ħafna bija li ġġib l-isem Maltija. Proset, għamilta fiqsar imma li kellek tajt konċiża u tajba. Proset, tajba, Kejli. Laqna raddina għalik, Mark, proset. Iqaf. Il-numru 7. L-aktar moment imbarazzanti f'ħajtik. Sewa, dan huwa classified you tajjeb il-programm. Le, apparti. Ok. Ma niftakar xaġa partikolari, ver. Le, il-laħwa minn jaf kemm ġrawlek fuq il-park. Jista' jkun. Ma niftakarx. Ma kellekx. Jom Minx ġraw tiftakar. żgur, ma minix niftakar. Tajjeb. Ok, ma konna naqbżuha m'hemmx tagħmel mal. Oħra għalik Debi. 2 minuti u ftit minnhom. Ftit fuqhom. Il-numru 11. Kemm il-darba għamilt it-test tas-sewqan biex għaddejt? Darba. Kemmen brava ruħ l-qattijaj proset. U ta' 18. U ta' 8. U ilu ħafna. Mark, ir-raddina. Iqa. 8. Mela, di ħelwa toġobni. Għażel pillola minn daw di bla prescription ta' battu tixtrija. A. Tikol u ma teħxin qatt. B. Tgħix għal dejjem. C. Li tkun tafx qed jaħseb fuqek ta' ma ġembek. L-ewwel waħda da. Toġobni, tikol u ma teħxin qatt. Xi pjaċ xi plat spagetti mburġati. Meta konna żgħar. Saridu nqogħdu bil-qis. Debbi għalik ir-raddina. Dawar. Iqaf. Issa. 8. Għanda ħabta tiġi fin-nofs. 8, esma dina minnija, ma ħana millak l-oħra d-disa. Ġada, orrajt. Taqbżila dir-raddina d-dritti. 7. Li ma rrispondini xalija Mark, l-aktar moment imbarazzanti f'ħajtek, inti tiftakaru? Jien nħobb nagħmel tal-ġimgħa l-oħra. Nara xi ħadd kont fil-baħar. U għetlu, George! U ma jkunx George. Kella ħabiba tiegħi miegħi dik bdiet titħak kienet se tmut. U dan għalli minix Georgin, għalli imma l-bira, għax kumulazzjoni nhar it-tnejn kien, għalli kont bil-qeda warajja fil-kunċert li kien hemm fuq il-fosfos. U ma għallix xismu ma kienx George. Helwa. Dawn għamilhom ejjin. Aj mama, oħra raddina l-Mark d-darba tajba di. Iqa. 12. Għażel avventura minn dawn. A. Bungee jumping. B. Skydiving. Kemm minn ċavventurus Mark x'titkerraħlu. U C. Titla fuq il-muntanja Kilimanġaro. Hemm isek ħatibqa' fuq is-sufan. Naħseb it-tli tal-huma nażel tal-aħħar. It-tlieta u joġbuni. Muntanja Kilimanġaro. Tlaħu l-Kilimanġaro. Bungee jumping u skydiving. Eja, baqna l-aħħar ftit sekondi għal Debi, l-aħħar waħda r-raddin. Il-numru 1. Ma li ma kantant jo kantanta tixtieq tagħmel duett. Ma Mark Spiteri Lucas. Għax ma Mark Spiteri Lucas se nagħmlu diġà. Mela. U peress li b'dak in-nuċċali sar jiġbaħ il-Gigi D'Alessio. Ma Gigi D'Alessio. Vera. Sewwet tajt. Daħalli xari minn bħali. Allora se nkun qisni qiegħda ma Gigi D'Alessio. Proset, tajjeb, Isek tamma. Isek. Ma insomma laqwa li għanna l-markaw. Mela, eżis telespettaturi, ħanaddu issa biex nisimaw is-silta ġvera li ħajjippreżentaw għalina Debi u Mark fil-Anja tal-Poplu.
ħares ħarsa madwarek, imraħ lil-lin minn darek, ħilsa ir-ruħ b'ferħ tibda tfur, kif tieħu dakin nifspur, xemm misbaħ mill-apprezzament, sabiex tgħix ħajja serena u kuntent. Meravilja li tifhem tkun pożittiv, donnu postok fid-dinja jsir aktar effettiv. Meravilja fi sbuħija tal-ħolqien, kif mill-passat qed jitfassal il-ġejjin. Meravilja li tifhem tkun kreattiv, seħer fil-ġmiel li għamlek tant sensittiv. Meravilja fl-innoċenza tan-namur, għax tul iż-żmien se jibqa' jdakkar il-fjur. Il-ploba u ċans, ħajtek dawara f'rumanz, minn kull irbit kun maħlul, dawar itlajja finżur, xem nisbaħ mill-apprezzament, sabiex tgħix ħajja serena u kuntent. Meravilja li tifhem tkun pożittiv, donnu postok fid-dinja jsir aktar effettiv. Meravilja fi sbuħija tal-ħolqien, kif mill-passat qed jitfassal il-ġejjin. Meravilja li tifhem tkun kreattiv, seħer fil-ġmiel li għamlek tant sensittiv. Meravilja fl-innoċenza tan-namur, għax tul iż-żmien se jibqa' jdakkar il-fjur. Fid-dinja jsir aktar effettiv. Meravilja fi sbuħija tal-ħolqien, kif mill-passat qed jitfassal il-ġejjien. Meravilja li tifhem tkun kreattiv, seħer fil-ġmiel li għamlek tant sensittiv. Meravilja fl-innoċenza tan-namur, għax tul iż-żmien se jibqa' jdakkar il-fjur. U hemmhekk semmajnilkom silt oħra mill-Lanja tal-Poplu li se jittella fil-5 ta' Awwissu ġewwa il-Pjazza Teatru Irjal. Miegħi qatt għandi hawnhekk il-Kejli Kuxkiri li wkoll se nagħmlu il-logħba tar-Raddina magħha u mbagħad bi pjaċir nisimgħu wkoll is-silta li se tkun qed tippreżenta int Kejli. Tajjeb? Mela, il-5 minuti l-ħin qegħdin hemmhekk warajna u nibdew billi naraw ir-Raddina x'sejra ittellalna bħala numru. Iqaf? In-numru 12. Mela, di l-aħħar waħda li ġiet il-marka l-avventura minn dawn bungee jumping, skydiving jew titla fuq il-muntanja Kilimanjaro. Skydiving żgur li le, bungee jumping. Għamilta. Laqas le. Le. Sa parasailing nasal semmek, ġifieri tal-muntanja. Tal-muntanja mela, tagħmlu duett inti u Mark fil-każ. Ir-Raddina nerġgħu. Iqaf. Mela, numru 3 għandek, tajjeb issa, l-ewwel għamlitilek Debbie, issa tittamililhom inti, tajjeb il-Debbie u Mark, għandek 30 sekonda biex tagħmel reklam li duett li kien miegħu fl-istudio. Tajjeb, fidejk. Mela, nilqgħu magħna lil Mark Spiter Lucas u lil Debbie Sherry li b'meravilja ta' vuċijiet ħajpreżentawla il-kanzunetta tagħhom Meravilja fuq kompożizzjoni ta' Emil Kalea Baylis
u Mark Peter Lucas. Proset! Tajba, u għax fimni riklam dajdu mu jirreħersija, u tajjeb inti ċumbu. Proset imma, ġejtu drossa tajjeb riklam lilkom, lilek u riklam lilom. Tlaqna raddina nwaqfuwa? Iqaf. In-numru 2. Li kieku kellek tispiċċa fuq gżira waħdek u tista' tieħu biss tliet affarijiet. X'kienu jkunu da? Mal-dejjem jew ta' dejjem għammen, m'għandix eżatta u inti ddeċidi inti toċtrinkwieta. Ilma, Suffarini. Ilma Suffarini. Tannemus. Waħda minn dawk li jduru għalik, tkunu xi grupp ta' xi 20 jiġu fuqek. Jiena bis-seħħ. Tara, sewwa tagħmel, sewwa ħudu miegħek u konsenja sħiħa bil-każ. Tajba ġbuni l-affarijiet li għażilt imma. Iqaf. Naraw ħaditna fin-numru 2 kien l-istess wieħed, mela nerġgħu naraw numru ħattina issa, in-numru 1. Ma liema kantant jew kantanta tixtieq tagħmel duett. Mhux neċessarjament festival, ejku. Realistiċi. Dawn id-domandi anċillari ma jkollix hawnhekk. Deċidi inti waħdek. Nħobb ħafna l-Ariana Grande. Hija possibbli da ġifieri, ovvjament. Fil-ħajja xejn mhu possibbli. Xejn. Imma hija Mariana Grande. Tajjeb. Ok, nawguralek. 2 minuti u nofs qisu pej wieħed u ieħor. Nkomplu bil-mistoqsijiet. Mal-bidu Iva vera, mur naqra l-aħħar raddina. Il-numru 7. L-aktar moment imbarazzanti f'ħajtek, ara ħarġitilna kull darba. Ommi. Kellek? Di, is-sen l-oħra jiva kont f'mużika bħala guest u konna backstage u kont qed nistenna lil ħajjat biex tħid li insomma kelli naqa' tiċrita. U ġiet jiena mnalija li kienet Tiziana Kallejja. U di għalt li, hello, insomma kemm ma narak, u insomma u qabdet diskursata miegħi. U inti minna li dinja Tiziana. Jiena mnalija li dinja Tiziana. Mbagħad ġiet waħda oħra u qaltilha proset, qaltilha kemm kellek duett sabiħ ma' Hook. Hook. Tiziana, m'għandix huwa l-kanta. Kienet Claudia Faniel. X'mistija, u dak il-ħin speċi, ovvjament l-ebda minnhom ma jafu, ma. Inti ġo fik, ovvja ħassejtek li kienet imbarazzanti. ħafna għall-inqas ma laqġet il-ħaj Tiziana. Sewwa tajjeb, ma xaqtix minn dak il-lat. Inselmu kemm għal Tiziana u kemm għal Claudia, tajjeb. Tajjeb, mela. Iqaf? Il-numru 10. Pajjiż li qatt ma żortu tixtieq iżżur l-aħħar minuta tiegħek din. Switzerland jew Iceland. Xi ġmiel. X'naraw in-Northern Lights. Kemm dik qiegħda fil-bucket list tiegħi. Anki jiena. Xi ġmiel. Jiena tifel ngħidlu hemm titoħodni la tikber sewwa ġibda ġemma lissa għaliha. Mela, numru ieħor. Forsi għandna ċans għal din forsi oħra. Mela, 14. Li ma hu l-aktar staġun tas-sena li tippreferi u għaliex? Ir-rebbija għaliex l-sħana laqas. Bard? Imma hekk ikun hemm għall-fjuri. In-natura tibda tqum xi ġmiel. Joġobni naqbel miegħek għandna ħafna affarijiet inkomuni. L-aħħar mistoqsija għandna ċans ejja 20 sekonda. Iqaf. In-numru 2 kenna di kenni jsir raddina. Iqaf. 6 eħe. Fejn tarak minn hawn u 10 snin oħra? Miżewġa. It-tfal, hopefully. Tana. Tajjeb. Fihom ta' miż-żewġa u bit-tfal, mitċa ħaġa taċċajt, imma minn qalbi nawguralek li dal-ħon tiegħek jirnexxi wkoll. Għażiża bħalma student il-Mark u lil Debbie ħanistiden lilek ukoll biex tippreżentanna il-kanzunetta tiegħek. Għalikom Kejli Kuxkiri. Gżejjer għamila
f'nofs il-bahar ikħal taħt għal xemxin xida tal-ġrajd id-den qalbini ta' siritna kull meta waslu l-isfna tal-ħakmiet ġo qalbhom fjamma fartom u twemminom ma waqfet qatt tħeġġeġ bit-tamiet Maltija sa mill-qedem tal-imqades fih ġeblija ġed sawti li jgħix mill-baħar u l-ħamrija għaddu li żmien Maltija sa mill-ewwel kliem ta' fommi fit-tfulija bid-drawwiet u l-ħolm li ntisġu ġewwa fija Maltija jien dal-poplu biżel għaxqa f'kull familja femi diversi imma ban waħdin li qatt ma nkunu għajbal ta' qabilna jagħtuna ħajr niesna tal-ġejjin min djaru toroq f'nofs il-bliet u rħula aswar qawwija tas-soldat rebbieħ f'bajjiet u raba taħt is-sema safi tinstema l-lew tanja bleħen sieħ Maltija sa mill-qedem tal-imqades bih ġeblija ġen sawti li jgħix mill-baħar u l-ħamrija għaddu li żmien Maltija sa mill-ewwel kliem ta' fommi fit-tfulija bid-drawwiet u l-ħolm li ntisġu ġewwa fija Maltija Leontin tixtieq